Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum namlu il-festa ta' San Mattew, Apostlu u Evanġelista. Nofru il-Quddisa għal Kelinu Żammit. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-mitneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna mulej ħniena. Jiħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla, filoli tas-sewjiet, u paċi fl-art l-bledmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ċir. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dobiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-dobiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti beħniena li ma bħala, oġbok tażel lil San Mattew u minn pubblikana miltu apostlu tiegħek. Enna bl-eżempju u t-talb tiegħu biex aħna wkoll jistħoq inna nimxu warajk u ninaqdu miegħek brabta sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efessin. Ħuti, inħeġġitkom jien, il-proġenier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabbirku biex iżommu spiritu wieħed fir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u Missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna il-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, li xi wħud profeti, li xi wħud evanġelisti, li xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-Iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandru il-glorja ta' Alla, emil ideħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Alleluja,
Alleluja, Alleluja. Lilek u Alla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għaddej minn hemm Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi. Kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif qagħad għandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u mitinbin u qagħdu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxiepli tiegħu. Meta raw dan il-Farisej qalu lid-dixxiepli: għaliex jiekol mal-pubblikani u l-mitinbin li mgħallem tagħkom? U semagħhom u qal: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mela morru talmu x'jiġifieri ħniena rrid u mhux sagrifiċċju. Għax mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-mitinbin. Il-kelma tal-mulej. Allura ħuti dan il-Vanġelu tal-lum illi jurina s-sejħa tal-qaddis li qegħdin niċċelebraw illum, is-sejħa ta' San Mattew, illi minn pubblikan u qed jiġbor it-taxxi il-mulej għażlu ħenna għalih u sejjaħlu biex ikun wieħed mit-tnax, wieħed mill-Apostli, mill-mibgħutin tiegħu, ħalli jiġdu quddiem id-dinja għall-imħabba ta' Alla. Hija l-konversjoni ta' dan il-bniedem, sewa li minn bniedem pubblikan moħħu fil-flus, moħħu kif jisloħ in-nies ħalli jsir sinjur, dan il-bniedem ħalli kollox qam u mar warah jgħidilna l-Vanġelu. Dan il-bniedem ħalli kollox u jmur wara Ġesu. Hija din il-ħajja li tinbidel, din il-ħajja li tieħu dimensjoni ġdida għaliex Mattew li f'mument wieħed jara illi il-futur tal-ħajja tiegħu mhuwiex ix-xogħol, mhuwiex il-flus, mhuwiex il-karriera li kellu, imma jinduna li Ġesu Kristu kapaċi jagħtih il-garanzija tal-ħajja vera. Iqum ħalli kollox warajh u jitlaq. Allura Ġesu jistieden lil bosta nies, bosta pubblikani u mitinbin għadu miegħu. Din hija l-istedina ta' Ġesu għalina. Aħna kollha kemm aħna mitinbin, kollha kemm aħna għandna bżonn il-fejqan, kollha kemm aħna mejta bid-dnub tagħna u Ġesu huwa dan it-tabib. Din hija l-istedina tal-Vanġelu li jekk inti temmen illum, jekk inti tħares lejn Ġesu Kristu, jekk inti titolbu bil-ħniena, huwa kapaċi jifejqek. Il-Farisej jgergru għaliex Ġesu jagħmilha mal-mitinbin magħna. Għaliex il-Farisej jaħsbu li huma ġusti, jaħsbu li huma tajbin, jaħsbu li m'għandhomx bżonn konverżjoni. Imma Ġesu Kristu ġie għalik. Ġie propju minħabba dnub tiegħek biex jeħlisna minnu. Din hija l-aħbar it-tajba li jagħtina l-Kristjaniżmu, li aħna maħniex ikkundannati biex nibqgħu maqbuda fix-xibka tal-mewt. Id-dinja tgħidlek u iewa dak inti twelidtek, ibqa' ċafċaf hemm fid-dnub tiegħek. Ibqa' hekk għax m'intix ħad toħroġ minnu. M'intix ħadd fieq. Le Ġesu ma jgħidilniex hekk. Ġesu huwa t-tabib li jrid u kapaċi ifejjaqna. Ġesu qiegħed jgħidilna qum.
mill-mejda ta' dnub tiegħek, mill-mejda tal-ħajja xkejkna limitata tiegħek. U ejja warajja, ħalli jiena nagħmlek bniedem ġdid, ħalli jiena nagħmlek iben ta' Alla, iben ta' Alla. Il-Vanġelu għandu għalina sejħa ta' libertà f'Ġesu Kristu, li aħna nkunu meħlusa mill-ktajjen tan-natura, mill-ktajjen tal-bniedem dajjef, tal-bniedem midneb, biex nimxu wara Ġesu f'din il-ħajja ġdida. Dan li jagħmel San Mattew. U San Mattew għaliex verament għamel din l-esperjenza serja, vera, tal-libertà li kapaċi jagħti Ġesu Kristu. San Mattew isir dak li jirrakkonta u xekk li jkellimna dwar dawn l-ġubijiet. Għalhekk kiteb il-Vanġelu. Kiteb il-Vanġelu bħala aħbar tajba għalina biex jurina li Ġesu Kristu hu t-tabib tagħna, li Ġesu Kristu kapaċi isalvana. Aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija, ejjew anki aħna bħal Mattew inħarsu lejn il-mulej u nitolbuh ifejjaq il-feriti tal-ħajja tagħna. U tiegħu nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek imlija bil-qawwa, bl-erf u bil-qudusija biex twassal ma' kull imkien il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Nitolbu. Mulej sejjaħ aktar ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħek biex fid-dinja qatt ma jonqos min ixandar l-Evanġelju mqaddes. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk li qegħdin ibatu, għal dawk li huma mġarbin biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Llum ninaqdu ma' koppja miż-żewġa li qegħdin jiċċelebraw 30 sena ta' żwieġ tagħhom biex filwaqt li nirringrazzjaw il-mulej nitolbu għalihom u għall-familji kollha biex il-mulej ibierek kull familja u jżomma maquda fl-imħabba tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk mulej ukoll għal dawk fost ħbibna jew qrabatna li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex inti mulej tgħinhom fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Nitolbu wkoll għal ħuna Kelinu u għal mejtin tagħna kollha biex inti mulej tiftħilhom il-bibien tas-saltna tiegħek. Nitolbu. Mulej missier qaddis, inti ġejt biex tfejjaqna u ssejħilna għas-salvazzjoni. Għatina li bħal San Mattew aħna nwieġbu għas-sejħat tiegħek, niġu warajk u naraw l-ġubijiet tal-glorja tiegħek. Inti tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
il-qana mulej un-niwiet u għatimek biex kunux bikun s-sakrifiċi li aħna sirna fl-ewwel għandha fl-ewwel. Jitolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nġeddu t-tifkira ta' San Mattew nresqu quddiemek mulej jittalbu l-offerti tagħna biex tħares bit-tieba lejn il-Knisja tiegħek li inti qawwejta fil-fidi bil-predikazzjoni tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sissien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda ta' ħajja fis-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli qima kbira nfaħruk u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolji tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għolji tas-smawiet. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek, qaddisa u kattolika. Għatija isliem ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-isqfijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li jissieħbu magħna f'din l-Ewkaristija u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna noffrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma u jresqu jtalbu x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħajju veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġakbu, Ġwanni, Tumas, Ġakbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom. Enna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Amen. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta. Bierek o Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu
refa għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, bierek, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Reġa' radd il-ħajr bierek tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess Sibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema, noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtina, vittma safja, qaddisa bla teba', il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba'. Fiċ-ċokol tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek u wassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu sehemna mill-artal nitqarblu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Siedna. Amen. Ftakar ukoll mulej fil-qaddej tiegħek Kelinu li talaq qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħaf il-Magħmudija u qiegħed jistrieħ fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalih mulej u għatlilu u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem bi Kristu Siedna. Amen. Lilna wkoll mitinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sehem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita Perpetua, Agata, Lucia, Anjeze, Ċeċilja, Anastasja u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-maħfra u l-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej inti dejjem taħlaq dan il-ġid u tqaddes dan il-ġid kollu, timlieħ bil-ħajja, tbierku u tqasmu lil. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, issirna li inti tisma' wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina. Ma daħalniex f'tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-siliem u l-għaqda li inti trid fija li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf tal-la. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Hen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej Żejt waħda. Għal-ħajja ta' dejjem. If you are
nitolbu. Mulej bit-qarbina li għamilna ħadna sem mill-ferħ tas salvazzjoni li ħass San Mattew meta laqa għandu għal-mejda lis-Salvatur. Għatina li dejjem nitqawwew b'dan l-ikel imħejji għalina mill-feddej tagħna li ġie isejjaħ mhux lill-ġusti iżda lil mitinbina l-indiema bi Kristu Siedna. Illum huwa jum nazzjonali nitolbu għal artna u għal pajjiżna permezz tal-kant tal-innu nazzjonali. Nkantaw flimkien li din l-art helwa l-om li tatna jisima ħares mulej kif dejjem jintħarist ftakar li lila biloħla daw li bist ħati kbir Allah jiddan li l-min jaħkima roħod il-ħnina li s-sid is-saħħa li l-ħaddim sedda il-għada fil-Maltin u islim. Ħares mulej bil-qawwa tiegħek lil dan il-poplu li qed jitolbok qazzu u mexxih il-qudiem biex bil-għajnuna li tagħtih f'din il-ħajja jersaq lejn il-ġid tal-ħajja li ġejja bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom u jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.